Mal-2500 ħaddiem bit-Turkija fix-xhur li ġejjin mistennija jinġibu f'Malta biex jaħdmu fuq sensiela ta' proġetti ta' kostruzzjoni madwar il-pajjiż f'dik li qed titqies bħala mossa rħisa oħra li se ġġib lejn Malta influss f'daqqa ta' barranin. Din il-mossa tal-Gvern kienet żvelata mit-Times of Malta e kif fil-preżent għaddejjin diskussjonijiet bejn Jobs Plus u l-kumpanija Taka Construction li mistennija ġġib lil dawn il-barranin f'Malta. L-indikazzjonijiet huma li l-ħaddiema torok se jitħallsu paga baxxa meta mqabbel mal-pagi fis-settur tal-kostruzzjoni fil-preżent u saħansitra se jintefgħu f'containers simili għal dawk li wieħed isib fiċ-ċentru tar-refuġjati ta' Ħalfar. U minkejja dan kollu jidher li l-kumpanija Taka Construction se tkun privileġġjata e kif għaddejjin diskussjonijiet ma' Jobs Plus biex il-proċess ta' reġistrazzjoni u permessi biex dawn il-ħaddiema jaħdmu f'Malta se jkun wieħed maġġel. L-aħbar ta' ftit jiem biss wara li l-kap eżekuttiv ta' Jobs Plus Clyde Caruana iddikjara li lejn pajjiżna jridu jinġiebu ma' 13,000 ħaddiem barrani fi żmien qasir. Dawn jiżdiedu mal-55,000 li hu kkalkulat li diġà hawn f'pajjiżna. Anke l-Prim Ministru Joseph Muscat f'diskors politiku ġimagħtejn ilu kien skuża din il-politika tiegħu li jġib il-barranin billi jeddet bil-pensjonijiet. Mela nċeknu l-ekonomija. Mela jerġa' jkollna problema tal-pensjonijiet. Mela issa nerġgħu nibdew nitkellmu illi kulħadd jibda jirtira ta' 68 jew ta' 7 sena. Mela issa nżidu l-bolla għal Maltin u għall Lawċin. Jekk trid il-laħma trid tieħu l-għadma u mbagħad ukoll fl-aħħar mill-aħħar ħabib tiegħi. Fis-settur tal-kostruzzjoni biss, ma' Jobs Plus wieħed isib 2000 ħaddiem barrani li huwa reġistrat għalkemm sorsi fl-industrija jkkalkulaw li fil-verità hawn ferm iktar.